Żewġ persuni jinqatlu fil-Marsa f'każ xokkanti, delitt doppju. Bil-vittmi huma t-tnejn Maltin. Dan fil-waqt li l-aggressur illi huwa barrani ġie arrestat mill-pulizija. Il-każ seħħ il-ħadd tal-ħabta tad-9:09 ta' filgħodu meta frazzet fl-inħawi ta' triq it-Tiġrija instemet kommozzjoni sħiħa. Mal il-pulizija waslu fuq il-post sabu mara ta' 56 sena u raġel ta' 73 sena mixħuta mal-art f'kamra mitlufa minn sensihom u biġrieħi kawżati minn strument li jaqtaqu bil-ponta. F'dan l-istess każ kien hemm involuti wkoll żewġ persuni oħra li assistew sabiex inżamm ir-raġel u ttieħdu l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Dawn iż-żewġ persuni aktar tard kienu ċertifikati bi ġrieħ ħfief kif ikkonfermalna l-kelliem tal-korp tal-Pulizija Brendan Pisani. Jidher li f'din il-kommozzjoni ġo razzett il-Pulizija sibna żewġ persuni bla ħajja, mara ta' madwar 56 sena u raġel ta' madwar 73 sena. Waqt li kienet għaddejja il-Kommissjoni wkoll il-Pulizija innotaw persuna li x'aktarx kien l-allegat aggressur jaħrab minn fuq il-post, il-Pulizija mill-ewwel ġew warajh u qabduh eżattament wara din il-kantuner fisser within seconds l-allegat aggressur kien diġà arrestat u fidejn il-Pulizija. Del-persuna jgħat ukoll jingħata bħalissa assistenza wkoll medika l-isptar fil-waqt ukoll illi tul l-investigazzjonijiet hemm numru ta' xhieda oħra illi l-Pulizija se jkunu qegħdin jitkellmu sabiex ukoll tiġi stabilita id-dinamika ta' dan il-każ. Fil-post waslu pulizija tal-RIU, membri tal-kavallerija, ambulanzi kif ukoll tobba li assistew lil nies feruti. Dan fil-waqt li deru wkoll qraba ħbieb jaslu fiż-żona ftit wara li ħarġet din l-aħbar. Aktar tard ir-raġel maqtul kien identifikat bħala Joe Bartolo, magħruf fost dawk mitla tat-tiġrijiet ta' żwiemel lokali bħaqla l-Babakku. Sorsi qrib is-sit online Talk.mt spjegaw li mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-argument nibet is-sibt fil-għaxija wara li allegatament il-vittma ta' 73 sena kellu disgwit mal-allegat aggressur ta' nazzjonalità barranija rigward xi ħlas tal-kera. L-istess rapporti spjegaw li allegatament is-sibt fil-għaxija il-vittma kkeċċa lil xi persuni li kienu joqogħdu f'parti mir-razzett tiegħu fil-Marsa. Sorsi li tkellmu ma' Talk.mt spjegaw li meta l-ħadd filgħodu Bartolo ritorna fir-razzett sabiex jipprepara xi żiemel huwa kien aggredit mill-barrani u sfortunatament inqatel fil-post. Ġie rrappurtat ukoll li l-vittma l-oħra mara ta' 56 sena ma kienitx involuta direttament fl-argument, ma dana kollu allegatament malli rat ix-xena quddiem għajnejha inħakmet minn paniku u l-aggressur allegatament ħebba liha wkoll. Dwar dan id-delitt doppju nfetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Kevin Azzopardi. Għaddejn ukoll investigazzjonijiet min-naħa tas-sezzjoni tal-omiċidji bl-assistenza tal-membri tal-forensika.